Numru ta' esperti fl-avjazzjoni qed jevalwaw dak li qed jiġri fil-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta. Din hija ħidma li mistennija ssir tul il-15-il xahar li ġejjin, fl-istess żmien li jibqa' jkun implementat il-pjan ta' ristrutturar. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis tkellem dwar dan waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. Fisser kif dan il-proċess ta' evalwazzjoni qiegħed isir għaliex il-Gvern irid jara li jkunu tieħdu l-passi kollha biex l-Air Malta timxi l qudiem. Però aħna bħala shareholder għaliex il-Gvern huwa azzjonist tal-kumpanija. Abbadna esperti fl-avjazzjoni illi daw qed jagħmlulna review isma'. X'irridu nagħmlu? X'nistgħu nagħmlu biex l-Air Malta tkun aktar b'saħħitha? U qed naraw qed nagħmlu l-homework tagħna. L-għan tal-Gvern huwa li l-linja nazzjonali tal-ajru tkun vijabbli f'anqas minn sentejn oħra. Wara 2016, l-airline tkun kummerċjalment vijabbli u ma nistgħux bħala Gvern la qed nagħmluha u laqqas se nkunu nistgħu nagħmluha illi ngħinu lill-Air Malta. Ġifieri ir-review qiegħed hemm biex ma nitilfux ħin. Ikonna pjan indipendenti u mhux nimxu biss fuq l-objettivi tar-ristrutturar. Riċentament diversi lukandira u operaturi fil-qasam turistiku fissru l-importanza tal-Air Malta, importanza li l-Gvern qiegħed jifhimha wkoll. U daw il-15 xahar li ġejjin se nkunu għaddejn bla waqfien. Jiena ngħid kuljum Manuel, jiġifieri kull ġurnata kif noħroġ minn hawn nerġgħu nibdew naħdmu fuq l-Air Malta. Kull ġurnata blajnuna taċ-chairperson, tas-CEO, tal-management kollu nibqgħu għaddejjin. Zammit Lewis fakkar ukoll kif saret reviżjoni tal-kuntratt tal-ikel, xi ħaġa li se twassal biex f'sentejn l-Air Malta se tiffranka 9 miljun euro.